Ir-ritratt ta' Nipper kelb iħares lejn gramofonu li sar sinonimu mal-industrija tal-mużika tas-seklu 20 u eventwalment sar magħruf bħala logo tal-HMV, His Master's Voice. Frażi li ġiet maħluqa fl-aħħar tal-1890 minn titlu ta' pittura minn artist Ingliż. Fi triq San Ġwan il-Belt għal 60 sena sħaħ kien hemm l-eqdem tabella tal-HMV, dan sakemm ġarbet sarat kawża ta' inċident li seħ waqt li kienu qed isiru xogħlijiet fl-istess triq. Illum it-tabella li kienet tinstab imdendla fl-eqdem ħanut tad-diski f'Malta tinstab għar-restawr. Bażikament mhux qegħdin hemmhekk għandna partijiet neqsin. So issa rridu niddiskutu wkoll anke flimkien mal-sovrintendenza dawk il-partijiet se jerġgħu jiġu reconstructed iva jew le. Intissa once li daħlet fil-laboratorju tagħna għamilna id-dokumentazzjoni, bdejna neħdu sensiela ta' ritratti kif ukoll anka id-dokumentajnija permezz tal-riċerka fosthom anka ma' min għamilha, ġifieri din min għamilha għadhom joperaw illum għani fil-fatt instabu l-sketches oriġinali tagħha interessanti ħafna. Ovvjament għandek il-materjali ġifieri m'għandekx il-plastik biss, il-perspex għandek il-ħadid, minn ġewwa kien hemm id-dawl, ġifieri qed iridu naraw naqra anke jekk se jerġa' jiġi l-użu tad-dar minn ġewwa. It-tabella kienet ta' attrazzjoni kbira turisti li huwa stimat li kienu jittieħdu mal-mitritrat kuljum ħdejn it-tabella kif spjega wieħed mis-sidin tal-ħanut Anthony D'Amato. Ma kienx sajn komuni, kienet ta' l-iktar ditta prestiġjuża li konna nirrepreżentaw aħna u li konna jiena nagħmlu business magħhom mill-early 20s. Ġifieri l-HMVs, the world most prestigious music record company. Sali ħanamlu ħajjirrestawrawha taħt ġifiri prevarti ħaj restawrawa u ħandaħluha ġewwa biex tkun safe għaw ġewwa u ħanamlu replika kemm jista' jkun bħala identika fl-istess post. Imwaqqaf minn Giovanni D'Amato fl-1885, il-ħanut huwa deskritt bħala l-eqdem maħżen tad-diski fid-dinja u baqa' ħaj mill-bombardamenti tat-Tieni Gwerra Dinjija.